daħal sabiħ taħat-tard, fil sbieħ ristoranti u lukanda, ambasċati u ġonna bil-ward. Iżda żgur li sbaħ ħaġa li żejnu hija l-Knisja modesta li fih, mhux għall-binja jew il-kopor tagħha, għax-xofija morruna tuġih lill-Assunta Ottana tas-Sema, it-patruna tagħna jinsibuk. Kemm murina aħna nħossu li aħna li fraħalna nistgħu jinqimuk. Għaw ħadd-tard Saraċini Magħquda, ma' kulot ma narawk fi smawiet, għaliex inti kewbata filgħodu, id-dawl tagħna tkun f'kull inkwiet. Ava, Ava, Ava Maria, Ava, Ava, Ava Maria. Minar teba samitni s-sil tiegħek, bajda pura mingħajr ebda tmum. O Marija, Ottana tas-Sema, għax intomna kull biża jdum. Inkantawlek biqlubna f'idejna, dik l-antifona magnifikat, għas-subtest Marija in ċelo, ikun ismek glorifikat. Nollu l-fuq is-solennità tiegħek, hekk kif Alla ollik fi smawiet, huma l-kori tal-anġli ntellulek, l-isbaħ versi